Minn meta f'Jannar tas-sena li għaddiet ġejt fdat bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, l-isfidi ma naqsux. Uħud konna nafu li diġà jeżistu, oħrajn bħall-pandemija ġew mingħajr mistenni. Quddiem kull sfida dejjem żammejt il-prinċipju tal-onestà. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela beda l-indirizz tiegħu f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana b'reazzjoni għall-aħħar żviluppi brabta mal-eżitu tat-Task tazzjoni Finanzjarja, l-FATF. Il-Prim Ministru qal li d-deċiżjoni tal-FATF ma kienitx mistħoqqa. Fil-waqt li nnota kif din id-deċiżjoni hija inġusta, pajjiżna se jibqa' jibni fuq il-ħafna riformi li jagħmel diġà b'konvinzjoni ta' gvern li jemmen f'pajjiż modern b'governanza b'saħħitha. Dr. Abela qal li huwa dover tiegħu bħala Prim Ministru li jassigura li l-familji, ħaddiema u negozji ta' pajjiżna ikollhom l-aqwa qafas regolatorju u l-aqwa istituzzjonijiet possibbli biex jipproteġu id-drittijiet tagħhom. Innota kif fl-aħħar jiem il-fora tal-FATF twassal messaġġ b'saħħtu dwar dak li wettaqna bħala pajjiż u fl-ebda mument ma twarrab l-interess nazzjonali jew ittieħdet pożizzjoni li tista' ddajjef il-prosperità tal-Maltin u l-Awċin. Il-Prim Ministru fakkar fir-rapport tal-Manival. Ir-rapport tal-Manival innifsu dak illi kellna f'Mejju ta' din is-sena stess kien wieħed pożittiv. Ipoġġi lil Malta bħala wieħed mill-pajjiżi li għandu l-aktar rakkomandazzjonijiet compliant jew maġġorment compliant ma' dak li jintalab mill-Manival għal kull pajjiż. Saħansitra fir-rapport tal-Manival m'hemm ebda rakkomandazzjoni fejn aħna jew maħniex compliant jew aħna biss partially compliant. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll li Malta se tibqa' tiddjaloga. Mhux se nissuppervjaw iżda u se nibqgħu niddjalogaw biex nikkonvinċu. Fejn hemm bżonn inwettqu bidliet pożittivi, se nagħmlu dan. Wara kollox, dawn huma bidliet li aħna nemmnu fihom b'konvinzjoni. Li qed nagħmluhom għall-poplu tagħna għax konvinti minnhom. Bidliet li kienu se jkomplu jsiru irrispettivament mill-eżitu tal-lum. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tkellem il-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana li tenna l-impenn tal-Gvern li tkompli l-ħidma biex kull pajjiż jaraf Malta sieħeb lejali bi strutturi sodi. Qal li bl-ebda mod mu se jkunu qed jinbidlu ċ-ċifri tal-pajjiż f'dak li għandu x'jaqsam mal-figuri ekonomiċi jew il-miri finanzjarji ta' pajjiżna. Il-Ministru qal li dan huwa possibbli għaliex il-Gvern għandu l-viżjoni u l-arfien ta' x'għandha bżonn l-ekonomija Maltija u bekk ikun żgurat l-aħjar għejxien għall-familji Maltin u l-Awċin. Dak li ġara llum bl-ebda mod u dan importanti ħafna li nifhmuh għaliex il-kwistjoni ta' dan kollu anke ma xi qegħdin nitkellmu hawnhekk huma kollha fatturi psikoloġiċi mu ser ibiddel xi ħaġa daqshekk drastika minn għada filgħodu miex intitla x-xemx. Jiġifieri il-ħsieb li forsi ħafna għandhom illi minn għada se jiġri xi ħaġa illi se tbiddel il-ħajja mod drastiku tan-nies anke mhux drastiku. Mhuwiex il-każ. Intant il-Prim Ministru għamel wieda mal-poplu li se jibqa' jkun ta' spalla għan-negozji u l-familji. Li nista' niggarantixxi llum u li Għawdex u Malta se jibqgħu mexjin il-qudiem. Dik hija l-wieda tiegħi. Din hija l-kelma tiegħi magħkom.